Il-Qorti tal-Appell Kriminali kkonfermat sentenza taħtija fil-konfront ta' Missier Malti wara li f'Diċembru ta' 5 snin ilu ħalla lill-ibnu ta' sentejn reqgħet waħdu fil-karozza waqt li hu kien fid-dar tommu. L-ewwel qorti kienet sabitu ħati ta' negliġenzi daħel situ bil-kundizzjoni li ma jwettaqx reat ieħor fi żmien 6 xhur. Waqt li r-raġel appella mis-sentenza u sostna li kien talab lill-oħtu biex toqgħod tassa t-tifel minn wara t-tieqa tal-gallerija, kien allega li jom it-tifel li m'għadhomx flimkien kienet qed issegwih b'mod ossessiv u ħadet filmat tat-tifel bil-għan li tagħmillu ħsara. L-Avukat Ġenerali argumenta li tħalli tifel ta' sentejn waħdu fil-karozza anke għal żmien qasir jammont tal-att serju ta' traskuraġni u każ ta' responsabilità stretta li ma jeħtieġ prova ta' intenzjoni kriminali. Il-Qorti tal-Appell ukoll qiset li ma kienx loġiku li tifel jiġi mħares minn distanza u li l-filmat eżebit wera ċar li t-tifel kien waħdu. Fis-sentenza tal-Appell saħqet li l-ġenituri għandhom obbligu assoluti jissorveljaw lil uliedhom u li għandhom iżommu l-bot it-tfal minn konflitti personali għal daqstant id-deċiżjoni tal-qorti ġiet ikkonfermata. Mark Dimek ta' 43 sena nata sentenza ta' 8 snin proġunerija wara l-instab ħatir ikkawża ġrieħi gravi u diżabilità permanenti lil turist Taljan Daniele Nardelli fil-Club Plus One f'Paċe Villa xar snin ilu. U koll instab ħatir li kien riċedif u kiser ordni ta' probation fuq każ preċedenti. Nardelli rrakkonta li daħal fil-klabb ma' ħabib tiegħu għal ħabta ta' tlieta ta' filgħodu u ma kienet jisfnu u jitkellmu meta gwardji tas-sigurtà fosthom Dimek avviċinawhom meta l-akkużat taħt daqqa ta' pom f'wiċċu. Hawn it-Taljan intilef minn sensi ħuqa fl-art waqt isjieħbu xi turisti oħrajn Taljani ħarġuh il-barra u ippruvaw jgħinuh iqum fuq saqajh. Waqt li ma setax jolli saqajh Nardelli rrapporta viżjoni mċajbra u ttieħed l-isptar Mater Dei fejn instab minn testijiet li kellu ksur taħtajn minnhom waqt li sofra ġrieħi fl-ispina ta' daru kellu bżonn operazzjoni. Minkejja dan irrifjuta li jiġi operat f'Malta u qalli se jieħu trattament fl-Italja stess. Fil-qorti Nardelli qalli għalkemm għaddew 10 snin għadu ma rkuprax kompletament u ma jistax jerġa' jipprattika l-isports, ma setax jikoll waħdu u kellu roda fl-id dominanti tiegħu. Konsulent mediku Taljan ikkonferma li l-aċċident ikkawża diżabilità permanenti lil Nardelli li wkoll se jkollu bżonn fiżjoterapija tul ħajtu.